veru tittonfoq, imma tittonfoq mhux kapriċ. Pajjiżna ma rebaħ l-ebda lotterija. Pajjiżna qed jiffaċċja u għal bżonn se jkollu jonfoq minn ġewwa. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna jistqar li għas-sena li ġejja se jkun hemm 6% inqas fid-dħul għall-Gvern. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, kemm Edward Scicluna kif ukoll Chris Fern spiċċaw jammettu li l-Gvern mhux se jwaqqaf id-dil tal-isptarijiet, tant li l-budget jalloka 90 miljun euro lil Stewart Healthcare. Il-concession hija iffermata u rridu nibqgħu nonaraw dik il-concession sakemm ma jkunx hemm xi tibdil differenti, il-pagi rridu nibqgħu il-ħaddiema tagħna inħallsuhom u l-professjonisti tagħna nħallsuhom, il-mediċini jridu nkomplu intuhom il-pazjenti tagħna, is-servizz tas-saħħa ġewwa Għawdex u ġo Karingrek irid ikompli għaddej. U allura iva anke f'dan il-budget bil-fors irridu nallokaw fondi lil Stewart Healthcare. U meta mistoqsi dwar il-vaċċin tal-influenza li spiċċa fi żmien ġimgħa b'nuqqas kbir ta' persuni li ma kellhomx l-opportunità li jieħduh, Fern iddeskriva din is-sitwazzjoni bħala waħda ta' suċċess mingħajr ma qal meta ġejja l-kunsinja li jmiss. Mela l-vaċċin tal-influenza dak huwa suċċess, storja ta' suċċess kbira. Fl-istess konferenza, il-Ministru għall-Finanzi qal il-budget jgħin il-ħaddiema li jinsabu għaddejjin minn żmien diffiċli fil-finanzi.